Wala minkom li jħobbu l-klip issa waslet is-sezzjoni tagħkom. U ovvjament għandna breed oħra għal din il-ġimgħa, breed partikolari li hija xi ftit raru wkoll fil-pajjiż tagħna. Infatti il-breed li se nitkellmu dwar llum hija il-vaj maraner. Nilgħamilhekk lil Denis Sciberras, kif inti Denis? Nsellimlek ġewwen lilek u anke telespettaturi tagħna li jogħġobhom iżommu kuntat maħna billi jiseguna minn fuq il-televizjoni, aħna dejjem nġibu xi breed ġdida biex dejjem naraw klip differenti u żbuħija tagħhom. Eżattament, eżattament. Kull breed għandha żbuħija tagħha veru. U għandha l-purpose tagħha wkoll. Ukoll, ukoll, eżatt, dejjem tgħidilna tadina l-informazzjoni dwar dan il-kelb x'jista' jagħmel u x'hekk il-breed x'wieħed x'jista' jagħmel. Tilqa' magħna wkoll il-karmelu x'kembri li jogħġbu jkun magħna llum u ġabilna din il-breed bl-isem ta' vanilla. U l-iktar li laqgħtni wkoll f'din il-kelba. Dikun indunat li qed ngħidilha x'inhu ħelwa. Għandha l-kulur verament sabiħ, verament kulur sabiħ li jispikka hekk jispikka ħafna. Inħalli f'idejk Denis, ħalli tgħidilna f'din informazzjoni dwar din il-breed il-vaj maraner. Il-vaj maraner. Mela il-vaj maraner huwa l-isem kif narawh ġej mill-Ġermanja, ġifieri dawn bdew mill-Ġermanja kienet inħolqu bħala gun dogs, ġifieri kienu jintużaw mill-loyalty. Kienu jmorru għal large breed prey, ġifieri kienu jmorru għal boars, għal deers u affarijiet hekk. Però meta naqas dak it-tip ta' xogħol mbagħad bdew jaħdmu fuq il-foxes, fnik u fowls. Kelb sabiħ ħafna, kelb li l-qotlok għajnejk ma li tħares lejh taraħ huwa xi ħaġa ta' intelligenza kbira. Il-kulur tiegħu jisraqlek għajnejk fil-fatt ta' min jgħidu silver ghost, dak huwa nickname tal-vaj maraner. Għandek ġifieri huwa soft mouth, ġifieri bħala hunting dog, għax irid jagħmel anke retrieving. Meta li tgħid soft mouth xi ġifieri? Ġifieri tista' tagħmel bajda jaqbada bħal u ma jkissirix. Daqshekk ġifieri huma jafsu skont il-weight ta' kemm qegħdin jarfgħu. Inkredibbli. Ġifieri f'każ li jkun qiegħed jaħdem biex iwaqqa' dir għal waqt ix-xogħol tiegħu, hemmhekk ħajafas ammont għax irid iżomma, iżomm l-annimal, però meta inti qed iġiblek għall-mod tal-kelma għasfur, irid jafas ftit għax huma jistax itaqqab fih, ġifieri irid joqgħod attent kemm iżommu kemm ma jaħrabx, però irid itih lill-kaċċatur li jkun miegħu u qed itih il-prej li jkun qabad. Ġifieri bħala size huma daqsxejn għoljin minn fuq saqajhom għax iridu huma klib li jiġru ħafna, irid għandhom ħafna enerġija. Ġifieri jekk bniedem qed jaħseb biex iżommu ġa flet hekk m'għandux ħafna ħin x'joffri lill-kelb tiegħu li ħajżomm dat-tip ta' kelb. Ħajkun breed daqsxejn żbaljat għalih. Dawn mimlijin enerġija, jħobbu jaħdmu, jħobbu jaqdu l-issid tagħhom, tajbin ħafna l-matfall, però trid toqgħod attent għax huma tant kemm huma aġili u tant kemm huma jieħdu piċir jilabu u jiġru li jekk jiltok waqt l-ispid tiegħu ġifieri kemm anzjan ħajħabad ġo fih jew ma tifel ġifieri jispiċċa iwaqal dak li jkun. Ġifieri importanti li meta inti ħanġibu dak tip ta' breed irid ikollok il-ħin għalih u fejn ħadd jieħdu biex tagħmel l-exercise. Ġifieri importanti li jekk ngħidu smaħ noħdu ħmixja trid a good 1 hour walk. Ġifieri jew tiġri daqsxejn jew timxi jekk għandek fej tmur fir-rurali ġifieri fej tista' titilqu ħajjilab. Kelb li jitgħallem, ġifieri meta inti qed tgħallmu ħajjatlu ħajjiġi, ġifieri imbagħad ħajfittex xi ħaġa, ħajsib xi ħaġa ħiġrilek warajja, ġifieri trid toqgħod daqsxejn attent. Però kelb li obbedjenti, ġifieri once li mar għal dak il-prej u inti qiegħed tikkaċċa bih, il-kelb li ħajġi lura. Kelb sabiħ ħafna ġifieri kif qegħdin naraw għandek il-widnejn tawalin, għandek l-iskal hija ċatta, stop ġifieri minn l-iskal għal fuq il-bridge nose mhijiex fonda ħafna, ġifieri qiegħda soft, l-għajnejn huma ovali u jkunu ċari skont il-kulur. Il-kulur tagħhom jibda minn grey ċar u jista' jiskura, però ma jistax ikun iswed ġifieri. Jiġi aċċettat ftit qabbja anke fuq iċ-ċest. Peress li huma Universal Hunting għandhom idejhom hija web, ġifieri jaħdem kemm fl-ilma u kemm fuq l-art. Ġifieri bħal meta naraw in-Newfoundland u l-Labrador, ġifieri għandhom is-swaba qegħdin imqabdin bil-ġilda biex hu meta qiegħed jgħum u qiegħed jaqdef ikun jista' jiġbed iżjed. Għandhom il-deep chest fejn inti allura meta qiegħed jiġri qiegħed għandu l-qalb eżatt fejn tħabbad għandhom il-lungs il-purmun kbir ħafna ġifieri jiflaħ għal ammont kbir ta' ġiri kif qegħdin naraw nostrils miftuħin sew jaqala' l-ħalq bħala scissor bite.
U tajbin għal kollox, huma multi-purpose dog. Ġifieri kemm għal ġaddar biex tieħu biex irbieħ, però anka għal biex taħdem miegħu. Però mhux kelb li huwa bħala gardok. Nistgħu ngħidu li huwa alarm. Ma tantx jaċċettaw għal mod tal-kelma li ħajkollok fl-akkwata tiegħek xi qattus, jiġifieri avorja jitrabba minn miegħu żgħir, mhux kelb li tgħid isma' ħa nafdaħ mal-qattus tiegħi avorja trabba għax ta' tistenna one day or another. Traċedja. Sibu xi traċedja. Huwa kelb. Kif għedna huwa hunting dog ġifieri mhux ma narhomx jmorru ma' xulxin. Ma' xulxin. Għalkemm issa ssib kollox, jiġifieri mhux qegħdin ngħidu. Carmelo, xidina dwar vanilla. Ija mux ħazin, attiva mux ħazin, il-fat kem ila unek mil-studio maħna, ġifiri, movimentata mux ħazin. Għadkom, għalli ta' ħassija xol tajba. Vanilla, għandi kelpijuħor, ripple, jismu, l-istess razza. L-istess razza, Diġibta minn Qallija, u il-ripple ġibtu minn Repubblika Ċeka. Jien dejjem xtaqt lilhom, kelli tnej oħra qabilhom, mituli. Hemm minn dejjem din ir-razza kellek mela? Le, kelli klip Maltin tal-kaċċa wkoll. U German Pointers wkoll imma mbagħad qlib tal dawn. X'differenza tara mill-klip tal-kaċċa jew il-pointers għal dawn? Skont kif taġixxi magħhom inti l-klip. Kif taġixxi magħhom inti jobduk. Jobduk. Din għandha seba' xhur, il-kelb sitt xhur. Kif marru flimkien imbagħad? Kif imorru flimkien? Infatti integraw tajjeb flimkien. Meta nieħu pereżempju issa ġibt il-din hawnhekk, il-kelb storbju sħiħ għamel id-dar. Irid jiġu wkoll mela wlide. U meta il-bonding tagħhom ikun jekk il-kelb toħorġu t-tifla pereżempju din l-istess tagħmel, però iktar il-kelb jagħmel storbju. Għax marru ħafna ma' xuxin. U ma jgħodux mingħajr xuxin. Għax anke nkun noħroġhom jien dawk għandi minn tal-inqas siegħa u nofs kuljum għalissa għax għadhom żgħar għax ħabba l-joints tagħhom ma tiġ tkissirhom ħafna għax ikunu għadhom qegħdin jikbru. Allura inti jom siegħa u nofs xogħol żgur dawn jiġifieri. Jiġifieri mbagħad meta jikbru iżjed tagħtihom iktar eżerċizzju? Iktar mbagħad. Għax b'saħħithom ħafna. B'saħħithom ħafna. Ikunu jridu ħafna ġiri. Infatti din wara siegħa u nofs xogħol illum kif immur nuri l-ċinga biex immur għal ġel karozza, tibda titlaq li lemma, tkunx trittiġi. Ma tkunx trittiġi. Mbagħad minn hawn minn hemm insomma tilaf magħhom. Għalija biżejjed siegħu nofs jiġifieri għalissa. Għalissa biżejjed. Għalet għalija għandha. Importanti li meta jkunu għadhom papis ma ntuhomx once qegħdin jiġru għedhom huwa rajt. Imma meta jkollok papi, ħalli ma ngħidux il-fajn maran u inti qed tagħmilu excess of training, jiġifieri mhix fit-tul jew ħafna ġiri. Imma għax qed jieħdu biċ-ċinga għax trid inti, mhux għax irid il-kelb. Mill-biċċa kbira nispiċċaw li l-ħoks jalqu bħal tal-baqri, jgħidu l-om kawħok, ġifiri jiġu lejn xulxin, ma jtilawx dritti il-fuq, iżda jiġu kawħok ngħidu. Però il-Weimaraner huwa kelb li ma tantx bagħti minn Mart għal-mod tal-kelma meta saru studju ta' ir-rates levvijew minn 153 breeds dawn ġew il-102, ġifieri mhux kelb li bagħti bil-hip dysplasia. Ma ninsewx li l-hip dysplasia bagħtu bija ħafna mill-klieb li huma speċjalment kbar li over 25 kilos. Dejjem noqogħdu attenti anke barra qabel jibridjaw dejjem jieħdu l-X-rays u jieħdu r-reading tagħhom. Ġifieri mhux ġas kemm tħares lej tgħid orrajt, jiġifieri ma jgħidu sma. Ikun hemm set ta' tobba li speċjalizzaw fuqhom fuq il-hip dysplasia u jtuk li scoring għal-mod tal-kelma l-Ingilterra jużaw scoring from 0 to 20. Ġifieri minn fuq iż-żewġ saqajn għal-mod tal-kelma fuq left ikollok għal-mod tal-kelma 3 u minn naħa l-oħra jkollok 4. Ġifieri huwa tajjeb ħafna. L-aħjar ikun 0-0 però. Però ġifieri ftit li ssib 0-0, però meta jaqbis ċertu ammont hemmhekk jgħidlek mhux suitable for breeding. L'għaliex? Għax inti ħatoħloq problema li tiġi ġenerata minn l-om u mill-missier l-offsprings tagħhom. U għammek jikollok di l-problema taħt il-displasja li għal-mod tal-kelma hija ta' uġieħ kbir għal fuq dak il-kelb. Ġifieri huma għal-kem qegħdin ngħidu klieb li ma jibatux minn ħafna mart li huwa ftit, però wieħed irid joqgħod attent meta tiġi biex tagħlifhom peress li għandhom deep chest, allura inti għandek l-istonku jkun jista' jagħtielab. Sorry.
Allora, u importanti li narfu da tip ta' klib li huma deep chest, speċjalment il-Vajmarane, nitma' minimum ta' darbtejn kull jum, u aħjar ikla kbira fil-ħodu u fl-għaxija tkun ħafna iżgħar. U jiena nissuġġerixxi li meta ħatgħalef fl-għaxija kemm jista' jkun qabel is-sitta ta' fl-għaxija. Tajja l-għalix, ħallinti qed innota anke l-kelb, importanti li anke meta nafu l-kelb, il-bawl ma nollux il-fuq, għax hekk inti qed tinkorġeh biex jiekol iżjed, ħajjaħtaf iżjed l-ikel ħajdaħħal iżjed arja u hija iżjed faċli li l-istonku jdur u jkollok dik it-traċedja li 50 tal-ħin jkollok. Problema kbira għax ġifieri dik hija xi ħaġa importanti. Mala, jekk jiena ħriġt il-kelb ukoll u tajtu dik il-ġirja u għamel ħafna exercise, mhux daħħaltu d-dar u tajtu jiekol mill-ewwel. Irridu nħallu ħin at least one hour biex inti l-pressure tad-dem li jkunu għaddejjin ġal muskoli biex jidaħlu l-ossiġnu. Meta inti ħadd jiekol għandek bżonn ħafna dem biex imur ġal l-istonku. Allura titħalli at least one hour u mbagħad qatt jiekol. Jekk nnotaw li l-kelb tagħna huwa jħobb jiekol ħafna. Nżommu baxx, u jekk naraw li ħajbda jibati bil-bloating, nissuġġerixxi anke żidu l-ilma l-ikel, ħallihu jibda jiekol bil-mod iżjed. Naqqaslu mill-ispid biex jaħtaf l-ikel, għax kultant qishom dat tip ta' klieb ikunu qishom vacuum, jiġbduh l-ikel. Daqshekk jaħtfu l-ikel, jiġifieri? Iva, għax huma tant kemm jaħdu enerġija. Imma hekk inti ħareġ u għamel sija u nofs jiġri l-awwel imma jiġri. Da mhux biex qed ngħidlu meta eżerċizzju ġirja per eżempju, ġirja sew, ġirja sew. Da ma jifqux. Ma jifqux. Mhux bħal brid li kellna l-ġimgħa l-oħra. Totalment differenti u għakke. Kważi l-estrem ta' xulxin. L-estrem għal-liħor morna daka kien il-mazil tijaw jaċatta, mentri dawn huwa tawali u jaħlu ħafna enerġija. Għalhekk jiġifieri importanti li meta tajnjom l-exercise intuħ il-ħin biex jirrelaxja, allura id-dem ħareġ u dan. Hawnhekk ħanaraw ftit ritratti. Ta' min jgħid ukoll xi ħaġa komuni bejn il-breed li kellna l-ġimgħa l-oħra, dawn ukoll jitwieldu bajnejhom blu. Interessanti. Jiena nippruvu dejjem nagħmel combination minn breed li ġifieri għalkemm totalment il-kulur differenti u r-ras differenti u l-weight u kollox, però dawn għandhom xi ħaġa komuni. Li meta jitwieldu b'puppies dawn jitwieldu bajnejhom blu u mbagħad jibdew jeqilbu bil-mod il-mod għas-sofor. Din naħseb vanilla. Dan huwa il-kelb x'ismu l-kelb, x'ismu karmel. Ripple. Qed naraw ir-ripple hawnhekk. Hawnhekk kelb waqt li hija tal-mod tal-kelma hija fir-rurali, meta jara xi ħaġa ħajppointja, ġifieri jista' jaralek minn farfett sa sfur jew x'inhu, ġifieri ħajnuta jippointja, ġifieri anke waqt il-ħin tax-xogħol huwa għalhekk huwa divers, ġifieri jaħdem għal kollox, jippointja u anke retrieving. U jaħdem anke ġal ilma. Nara xi ħlew hawnhekk. Dan ritratt minn ta' Karmelo, ġifieri bad tuli t-tifla tiegħu, għamlu l-nuċċali miegħu. Gustuża ritratt. Qiegħed għajja jaqra naħseb hawnhekk xejn. Hawnhekk qed naraw tnejn flimkien. Eżatt. Vanilla u ripple hawnhekk tnejn flimkien, eżatt. U hawnhekk. Vanilla. Vanilla. Vanilla tix-xogħol. Toħodhom Karmelo hawnhekk waqt il-ximkien fil-kampanja sab kull jum, jew le? Le, jien kull jum noħodhom. Kull jum toħodhom. Ma noħodhom xirrid inkun marit ma niflaħx mejjed. Ġifieri tuħossib li toħroġhom kull jum. Daqqa noħodhom ta' qal id-dog park, daqqa Marsa Skala, l-għalqa u noħodhom fejn fettilli moħħi. Toħodhom tajjeb. Hawnhekk x'qed naraw, riċċat verament miġbud tajjeb ħafna. Kemm huma jaħdmu u jaqbżu għandhom l-ispid tagħhom huwa enormi, ġifieri jaħdmu fuq kull tip ġifieri, jużaw anke l-agility. Kif qegħdin naraw dan huwa show ta' fejn jagħmlu l-agility, naraw ħafna klieb bħal border collie li ħadu l-iżjed nejn għax huma l-iżjed li rebħu, però il-Vajmaraner huwa wieħed mit-top 5 tagħhom meta tara l-ispid tiegħu u kemm jitgħallem malajr. Anke malli tħares leh ġifieri jurik l-intelligenza. Hawnhekk qegħdin naraw din vera għadha papi nistgħu ngħidula għas sa 9 months ngħidulhom papi u mbagħad jeqilbu għal junior.
Hawnhekk f'dan ir-ritratt irrid nuri iż-żewġ tipi tal-Weimar Runners. Għandek ix-short coat u jeżisti wkoll il-long coat. Jeżisti wkoll il-long coat. Però l-FCI qed taħseb biex teqlibhom f'żewġ breeds differenti. Però l-Ingilterra għadhom jidħlu fl-istess klassi u għadhom jiġu immejtjati ma' xulxin, jiġifieri jista' jkollok iż-żewġ tipi. Hemmhekk ħassaħħa anke l-gene pool tagħhom. Interessanti mess. Simili ma' xulxin, però wieħed long coat u l-ieħor short coat. Tajjeb ħafna, hawnhekk xi din naraw. Ġifieri fl-aħħar waħda mill-ftit show l-aħħar show li kellna fl-International kienet ġiet anke waħda mill-breeders ta' Carmelo u li hija tħobb tiġi Malta u tixxowja wkoll. Futti ġiet ranera fil-grupp. Hawnhekk qegħdin naraw. Din jidin il-breeder, aha. Rebħet anka Vanilla il-reserve in group tal-puppies fit-tip tal-gandogs fej kun qegħdin jikkompetu l-pointers u dak it-tip ta' breeds. U hawnhekk qed narawhom irġajna flimkien u x'hekk. Eżattament. Tajjeb ħafna. Interessanti ħafna kienet ukoll din is-sezzjoni rigward il-breeds il-Weimar Runner qatt ma smajt kont biha din il-breed l-ewwel darba li smajt. Huma ġew żviluppal anke l-istandard tagħhom fl-aħħar ta' 18th u l-bidu ta' 19th century. Ġifieri breed kemm xejn ġdid. Tamin jgħid ukoll li ġifieri dina l-Amerikani jisamuha ħafna li meta bagħtu l-ewwel tliet klieb mill-Ġermanja għal ġol Amerika bagħtuhom sterilized. Ġifieri ma setgħux jibridjaw minnhom. U kienu ħadwa bi kbira, ġifieri anke tidħlu fi programmi ġifieri jisamuha dejjem din il-ħaġa. Però jisamuhom għalihom mela ma rridux tiġu. Ġew popolari mbagħad anke fl-Ewropa mbagħad daħlu u però xorta mhix xi breed bħal meta ngħidu l-German Pointer ħara ħafna jew Labradors. Hija ftit ma' kull pajjiż m'hemmx l-ammonti kbar. Tajjeb ħafna, grazzi ħafna, grazzi lil Dennis, grazzi wkoll lil Carmelo, grazzi li kontu magħna u għallimtuna u tajtuna informazzjoni dwar din il-breed il-Weimar Runner. Infakrukom biex titlu fil-Facebook page tagħna Madagascar Id-Dinja tal-Annimali tistgħu tagħmlu id-domandi tagħkom hemmhekk u mbagħad il-mistinna jkunu jistgħu jirrispondu dawn id-domandi kif ukoll infakkarkom biex tagħmlulna like ħafna likes palissa, però minna like għalli tkun tistgħu tirbħu uħud mir-rigali li qed taraw issa fuq is-set tat-television tagħkom. Minn hawnhekk ngħaddu issa għas-sezzjoni li jmiss.